Fil-katekezi tagħna llum SSTA ikser jinnalqu dawn is-serje ta' katekeżijiet illi dal-aħħar tajt dwar l-ittra apostolika tal-Beatu Giovanni Paoluttini li ġib l-isem fil-bidu tal-millenju ġdid. Ittra li kif rajna fija programm sħiħ jekk aħna ninduh bis-serjetà u ma ninsewx u ma nwarbuħx ta' tiġdid tal-Knisja. Ħafna mill-affarijiet eżistijie li anka l-dussija tiegħu il-Papa Franġisku qiegħed jgħidilna kemm ilu Papa, diġà qegħdin f'żerrija, diġà qegħdin f'din l-ittra li tagħna Giovanni Paoluttini. Papa Franġisku qed jibni fuq il-ħidma li jagħmel Giovanni Paoluttini fuq il-kitbiet tiegħu fuq anke ċerta spiritwalità tiegħu li forsi għal ħut ma tkunx mill-ewwel ċara evidenti, ma meta wieħed jistudja sew il-kitbiet ta' dawn iż-żewġ papit jara kif rajna diversi affarijiet li huma simili. Anka l-Papa Benedittu XVI SSTA bi stil partikolari tiegħu, imma wkoll l-ispiritu bej Papa u ieħor qiegħed jibni l-Knisja, qiegħed jimmatura. Idaħħal aktar f'dak li Giovanni Paoluttini qalilhom sinjali prattiċi li hemm bżonn li ma ngħidux biss kliem sabiħ, kliem evanġeliku, kliem li jispira, imma azzjonijiet konkreti. Forsi dan u li qed jagħmel il-Papa Franġisku f'din l-istorja ta' kontinwità ta' tiġdid u riforma fih dan il-Knisja. Il-Papa Franġisku huwa bniedem li qed jieħu id-deċiżjonijiet dak li l-ispirtu li juri l-Knisja qed jiftaħ il-bibien u jieħu deċiżjonijiet prattiċi u konkreti ħafna biex dan it-tiġdid fil-Knisja iseħħ. Ħanagħlaq propju bil-paragrafu 58 ta' dil-littra apostolika ta' Giovanni Paoluttini. Ħanaqra kif konna din nagħmlu mbagħad nikkummenta xi ftit aspetti minnha. Fakarkom li dil-littra kienet inkitbet fl-2001 fit-tmiem tal-ġublew il-kbir. Giovanni Paoluttini kien ħass li kellu missjoni li jdaħħal il-Knisja propju f'din is-sena tal-ġublew. Jikteb hekk: ejjew nimxu l-quddiem fit-tama. Millenju ġdid qed jinfetaħ quddiem il-Knisja bħala oċean vast li fuqu nissugraw lilna nfusna fil-waqt li nafdaw fil-għajnuna ta' Kristu. L-iben ta' Alla li sar bniedem 2000 sena ilu fl-imħabba tiegħu lejn il-bniedem għadu jaħdem ukoll illum. Imma għandna bżonn ta' għajnejn li jarfu jaraw dan u fuq kollox qalb ġeneruża li jsiru l-odda tal-ħidma tiegħu. Is-sena tal-ġublew ma niċċelebrawiex biex nirrinfreskaw dan il-kuntatt tagħna b'din il-għan ħajja tat-tama tagħna. Issa Kristu li aħna kontemplajna u ħabbejna iridna nerġgħu nissuktaw bil-vjaġġ tagħna. Morru mela, għamlu dixxipli mill-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-kmand missjonarju ser neħduh magħna fit-tielet millenju u jħeġġiġna biex naqsmu l-entużjażmu tal-ewwel insara. Nistu nafdaw fil-qawwa tal-istess spirtu li ġie msawwa b'fajt il-50 u li għadu jħeġġiġna wkoll illum biex nibdew mill-ġdid imweżin mit-tama li ma tqarraqx bina għax li mħabba ta' Alla issawbet fi qlubna permezz tal-Ispirtu Santu li kien mogħti għalina. Fil-bidu ta' dan is-seklu ġdid jaħtieġ inħaffu l-passi tagħna, aħna għaddejjin mit-toroq tad-dinja. Ħafna huma t-toroq li minnhom iridu jgħaddu kull wieħed u waħda minna u kull waħda mill-knejjes tagħna. Iżda ma jistax ikun hemm bogħod bejn dawk li huma maqudin fl-istess komunjoni li taf lejxin tagħha lill-ħobs Ewkaristiku u lill-kelma tal-ħajja. Ta' kull nhar ta' ħadd Kristu rxox jistedinna biex niltaqgħu miegħu, qisna fil-kamra ta' fuq fejn fil-lejla tal-ewwel jum tal-ġimgħa der lid-dixxipli tiegħu biex jonfoħ fuqhom l-Ispirtu Santu jibgħathom fuq l-avventura kbira tax-xandir tal-Evanġelu. F'dan il-vjaġġ għandna magħna lill-imqazza Verġini Marija li lila ftit ta' xurilu jiena fdajt it-tielet millenju fil-preżenza ta' numru kbir ta' isqijiet li ltaqgħu f'Ruma minn diversi artijiet tad-dinja. Matul din is-sena jiena spiss tlabt lil Marija bħala l-kewkba tal-evanġelizzazzjoni ġdida.
Issa rrid nerġa' nindikalkom lil Marija bħala żerniq imdawwa l gwida żgura għal passi tagħna. Irrid intenni il-kliem ta' Kristu u jiena nfisser l-imħabba ta' wlieda, il-membri tal-Knisja, ngħid lil Marija, Mara, hawn huma wliedek. Hu jeżis, is-simbolu tal-bib imqaddes issa qed jingħalaq imma biss biex iħalli miftuħ aktar beraħ il-bib ħaj li hu Kristu. Wara dan l-entużjażmu mhuwiex rutina monotona ta' kuljum li aħna se nerġgħu lura għall-maqlub. Jekk il-pellegrinaġġ tagħna kien ġenwin, inkunu isna ġebbidna riġlejna l-mixja li għad għandna qudiemna. Jeħtieġ nimitaw il-ħeġġa tal-Apostlu Pawlu waqt li ninsalta warajja kollu jiena nagħmel ħilti kollha biex nilħaq lil dak li hemm qudiemi. Niġri l-qudiem lejn it-tmiem biex nikseb il-premju li għalih Alla qed isejħilna hemm fuq fi Kristu Ġesu. Jeħtieġ li flimkien nimitaw il-Marija fil-kontemplazzjoni tagħha. Meta reġgħet lura f'darha f'Nażaret wara l-pellegrinaġġ lejn il-belt qaddisa ta' Ġerusalemm, ijutos f'qalba l-misteru ta' bina. Ġesu rxox jimxi magħna u jagħtina s-seta li narfu kif nagħmlu dixxipli ta' Emmaus fil-qsim tal-ħobs. Jalla jsibna nisru lesti biex narfu l-wiċċ u jalla niġru lejn ħutna bl-aħbar it-tajba rajna l-mulejja. Dan imbagħad ikun ir-riżultat mixtieq tas-sena 2000, il-ġublow li b'mod hekk sabiħ qiegħed quddiem għajnejna il-misteru ta' Ġesu ta' Nażaret li ben Alla u l-feddej tal-bniedem. Hekk kif il-ġublow jasal fit-tmiemu u jindikanna l-ġejjieni mimli tama, jalla it-tifkira u r-rattaħajr tal-Knisja kollha jitlant il-missier permezz ta' Kristu fl-Ispiritu Santu. L-elu eżistieta dell-ittra apostolika nistgħu ngħidu li hija tħeġġiġa, hija eżortazzjoni. U allura anka din eżistijej waqt li fil-kontenut ħanidu hekk ma kien hemm xejn ġdid imma sul Papa jiġbor dak kollu l-qal f'dil-littra ma jħeġġiġna. Nixtieq anka riflessjoni tkun fuq dan il-fatt. Hija tħeġġiġa. San Pawl meta f'waħda mill-littri tiegħu jitkellem mid-doni tal-Ispirtu minn ministeri differenti, jagħmel referenza anka għat tħeġġiġ, min iħeġġeġ. Fil-Knisja u min għandu dona u min għandu karizma u min għandu missjoni wkoll biex iħeġġeġ il-ħadd ieħor. Tħeġġeġ x'inhija, ġifieri meta għandek in-nar qed jintefa', inti terġa' titfalu l-ħatab, titfalu l-fuel biex in-nar jerġa' jaqbad. Aħna eżistijej għandna bżonn min iħeġġiġna fil-mixja spiritwali tagħna. Għaliex aħna jiġu momenti fejn in-nar tal-Ispirtu, l-entużjażmu għas-saltna tal-Alla għal Ġesu Kristu jonqos fil-ħajja tagħna. Isir dak li qal Ġwanni Pawlu Tieni hawnhekk rutina monotona. U l-Papa Ġwanni Pawlu qed jgħidilna tmorrux lura għar-rutina monotona. U forsi jista' jkun li aħna eżistijej wara s-sena 2000 dak li għamilna. Morna lura għal rutina monotona. U allura tħanna ġajna f'sistemi, ritmu, kollox għaddej, l-lum bħalada, għada bħal pitada, pitada bħal pitada, fil-ħajja tal-gruppi, tal-qdiet, tal-movimenti, tal-reliġjużi, fil-konventi, tal-parroċċi, tal-konsilli parrokjal, rutina, nirrepetu kollox l-istess, ċerta monotonija. Minar ħajja, minar entużjażmu, minar xej baqbaq ġewwa fina. U propju hawnhekk għandna bżonn min iħeġġiġna, min qajjimna, ftit wake up call eżisti fil-mixja tagħna. Ftit min jimbuttana, jispirana. U Ġwanni Pawlu Tieni kellu dil-karizma ta' tħeġġiġ, li jħeġġeġ fejn imur kien qabad in-nar fil-lub tan-nies, għaliex kien bniedem mimli bl-Ispirtu tagħna. U din eżisti aħna għandna bżonn anke ma' xulxin. Ma' speċjali min imexxi l-isfijiet, il-kappillani, is-saċerdoti, is-superjuri ta' ħajja reliġjuża, il-leaders ta' komunitajiet. Parti mill-missjoni ta' min imexxi li jħeġġeġ il-poplu. Imma jfisser li huwa stess irid ikun entużjażmat. Entużjażmu ġej għamel kelma entheos, tfisser minn li balla. Mhix min għandu rasu sħuna, dak mhux entużjażmu, dak fanatiżmu. Li minnu minn li balla. U minnu minn li balla in-nar minnu jaqbad eżisti.
U l-mexxejja tagħna rridu nitolbu għalihom li jkunu mimlija balla li huwa nar li jaqbad. Għandna bżonn saċerdati eżistijaj isfijiet mimlin bl-entużjażmu tal-mulej biex meta din jipritkaw, meta din jqazzu, aħna nistgħu nieħdu minn għandhom dan in-nar li joħroġ minn ġewwa fihom. Kemm hu sabiħ li jkollok xi ħadd f'komunità mimli bl-entużjażmu. Min-naħa l-oħra kemm hu ikraħ meta nippruvaw noqtlu l-entużjażmu. Noqtluh. Jew b'kummenti sarkastiċi, jew beqtih il-qalb, jew ngħidu hija issa tara ta' kemm ħadd irnexxi ta' mhux l-istess ħajrġa' jiġri. Le għaliex? Dik in-negattività mhix minn Alla, mhix xitan dik, mhix xitan. Int meta tkun hekk, inti strument f'idejn ix-xitan biex tkisser l-entużjażmu li hu ħidma ta' Alla, meta entużjażmu ġenwin. Inti tikkollabora ma' Satana. Inti ġib il-mewt fil-komunità, inti ġib il-mewt fil-Knisja. U jekk xi ħadd minnkom eżisti, anke kien f'pożizzjoni ta' tmexxija, u inti teqret l-entużjażmu, indem u konverti minn dan id-dnub tiegħek. Indem u konverti, jitlob maħfra l-Alla u tlob maħfra l-komunità nisranija. Għax min jopponi jeqret l-entużjażmu li hu sinjal tal-Ispirtu Santu, qiegħed joħodha kontra l-Ispirtu ta' Alla, qed tnikket lill-Ispirtu Santu. Int min int. Int min int. Ġoni Pawlu t-tieni hawnhekk tidaħħalna f'din it-tħeġġiġ eżisti. U gwajja jekk aħna nieqfu l-ħidma ta' Alla li jipprova iħeġġiġna permezz ta' xulxin. Ġoni Pawlu t-tieni f'dan li qrajna qiegħed jagħmel enfasi fuq xi ħaġa li anke il-Papa Franġisku qed jerġa' jgħidilna. Qed jgħid il-kmand missjonarju ser nieħduh magħna fit-tielet millenju. U jħeġġiġna biex naqsmu l-entużjażmu tal-ewwel insara. Il-Papa Franġisku qed jinsisti fuq il-missjonarjetà tal-Knisja. Il-Knisja li hija missjonarja, il-Knisja li toħroġ minnha nfisha, ma trix tingħalaq fiha nfisha, ma trix tkun maqbuda fl-istrutturi tagħha, ma li tinfetaħ kompletament għall poplu tal-lum, għal nies tal-lum. Ġwanni Pawlu t-tieni diġà kien qalilna tant snilu. Jeħtieġ li fit-tielet millenju nieħdu din il-qawwa missjonarja, dan il-kmand missjonarja, morru kif il-Knisja fl-aħħar tal-Qudies tgħidilna morru fil-paċi ta' Kristu, meta siġu tgħidilna morru, ma mhux qed tgħidilna il-Qudiesa spiċċat issa tilqu barra. Mhix hekk. Ma jgħidilna morru hija l-missjoni ta' Ġesu li fl-aħħar ta' kull ċelebrazzjoni aħna bħala komunità aħna nitilqu mill-Knisja missjonari. Nieħdlu fil-Knisja dixxipli, nieħdlu għall-Qudies bħala dixxipli ta' Ġesu u noħorġu minna bħala missjonarji ta' Ġesu dejjem. Għaliex, meta inti dħalt fil-Knisja, mort tal-Qudies għall-Ewkaristija, mort tal-laqgħa ta' talb, inti dħalt bħala dixxiplu tal-mulej biex tiltaqa' miegħu, tisma' l-kelma tiegħu u tirċivih fl-Ewkaristija. Imma titlaq minn hemm missjonarju, apostlu, mibgħut, mur, hija kmand li Alla jagħti l-Mosè, kmand li Ġesu jagħti lill-Apostli. Qed jibgħatna aħna il-mibgħutin. Mhux biss is-saċerdoti reliġjużi, il-kol kemm aħna bil-Magħmudija, aħna il-mibgħutin, aħna l-kol kemm aħna il-missjonarji fi żminijietna. Meta aħna nitolbu l-mulej għall-missjonarji, iftakar titlob għalik, int il-missjonarju. Int il-missjonarju. Int l-evangelizzatur, forsi l-kelma missjoni llum Miflok qed nużaw il-kelma evangelizzazzjoni, allura flok missjonarju nużaw il-kelma evangelizzatur. Ma il-kelma missjoni, evangelizzazzjoni, appostolat huma kollha kliem li jfissru l-istess. Appostolat, apostlu, missjoni, missjonarju, evangelizzazzjoni, evangelizzatur. Huma kollha l-istess, m'hemmx differenza. Huwa kliem differenti, però jfisser l-istess realtà li aħna mibgħutin biex inxandru lil Ġesu Kristu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. U l-Papa qed jenfasizza Ġwanni Pawlu t-tieni qed jagħtina mudell partikulari ta' din l-evangelizzazzjoni. Qed ipoġġi l-entużjażmu tal-ewwel insara. L-ewwel insara qed joħodna fil-Knisja tal-bidu. Qed joħodna lin il-Knisja kif kienet fil-bidu dak il-mudell li qed ipoġġilna. U l-ewwel insara eżistijej. X'kien l-entużjażmu li kellhom? Kien ċertament mhuwiex il-qawwa tagħhom. Ma kienux kapaċi jaffrontaw id-dinja, l-kultura rumana, l-kultura griega, il-luti li ma kienux jemnu f'Ġesu. Li ftit qabel kienu għadhom kif qatlu lil Ġesu, allura dawn immaġinawhom jekk għadhom kif qatlu l-lider tagħna, ftit ieħor jqatlu lilna.
L-entużjażmu tagħhom minn fejn ġabuh, dil-qawwa minn fejn ġabuha kien biss Pentekoste. Kienet biss din il-qawwa straordinarja tal-persuna adorabbli wis għażiża tal-Ispirtu Santu. Kif jinżel fuqhom jibdilhom eżisti. Ħafna drabi aħna maħniex mibdula, maħniex ngħixu fl-Ispirtu. Aħna ngħixu fil-loġika umana tagħna, fl-affarijiet li nagħmlu aħna, fil-proġetti tagħna, però maħniex ngħixu fl-Ispirtu. Komunità, knisja li tgħix fl-Ispirtu tkejjilha minn daqskemm il-knisja kemm titlob. Kemm titlob. Mhux kemm tagħmel ċerimonji, mhux kemm nagħmlu liturġija ritwali, mhux kemm nagħmlu qudies kantat perfett, nosservaw in-normi liturġiċi, mhux qed ngħid li dan m'għandux ikun. Però dak għandu tendenza naqgħu fir-ritwaliżmu. Ngħaddu minn rit u dak ir-rit ma jgħaddix minn ġewwa fina. Ngħaddu minn ħaġa l-oħra fl-istruttura tal-quddiesa, però ma tmixxejn fil-qalb tagħna. Ma nirridux ruħna u naħsbu li b'daqshekk aħna qegħdin nitolbu. Jista' jkun li aħna nċelebraw ritwal, però maħniex nitolbu fil-verità. Fejn hemm it-talb vera, meta tneħtlu vera fil-preżenza tagħna, meta qalbna u moħħna qegħdin hemm, meta l-Ġesu jridu nħobbuh minkejja id-ġifija tagħna, meta qed nitolbu kuljum mhux biss bil-quddies, meta neħdu commitment fil-ħajja tat-talb tagħna. L-apostli qabel ma rċevew lill-Ispirtu Santu, l-kelma tal-Alla tgħidilna li mhux kienu jitolbu, imma jgħidilna ingħataw għat-talb. Donnhom warbu kull impenn ieħor u qalu isma'. L-iktar ħaġa importanti għalina bħalissa li nistennew il-miġġi tal-Ispirtu fit-talb. Ingħataw għat-talb, mhux talbu, ingħataw għat-talb. U aħna jista' jkun li għandna bżonn nagħmlu dil-prijorità, jista' jkun li għandna bżonn anke bħala saċerdoti reliġjużi lajċ impenjati, inwarbu ftit mill-impenji pastorali tagħna u ningħataw iktar għat-talb. Talb ta' ħerqa, talb ta' stennija flimkien mal-Madonna, dan hu l-iskop tar-Rużarju. Fej aħna verament nintelqu f'idejn Alla biex jimlina. Jekk inħossuna li qegħdin nafġu f'ċerta pastorali, jekk inħossuna li l-parroċċja saret monotona bla ħajja u f'xi dwejja dejjem l-istess affarijiet, dejjem l-istess nies, dejjem l-istess uċuħ, xejn mingħad il-frott. Għaliex nibqgħu nagħmlu l-istess affarijiet? Jew nitalmu kif nifqu ningħataw iktar nitolbu. L-apostli kieku m'għamlu hekk kienu jibqgħu jafġu. Sakemm irċevew din il-qawwa. Però l-apostli għax Pawlu t-tieni qed joħodna l-Knisja tal-bidu, ma rċevewx din il-qawwa darba u daqshekk. Naraw li fl-Atti kapitlu 2 jimplew bl-Ispirtu Santu f'Pentekoste. Però fl-Atti kapitlu 4, wara li ġu persegwitati, minħabba li f'kapitlu 3 Pitru Ġwanni fi ora ġie mabut, għaw matub, imbagħad jiġu arrestati, mawwetin il-ħabs, etc. Iħossu l-bżonn li jerġgħu jimplew bl-Ispirtu Santu. U jerġgħu jinaqdu fl-imkien u jitolbu fl-imkien biex il-mulej jerġa' jimlihom, jerġa' ifawwarhom, jerġa' jibgħat il-qawwa tal-Ispirtu Santu biex isir fejqan, mirakli, eġubijiet u biex ixandru l-kelma bil-qawwa. Aħna għandna bżonn nerġgħu kull darba neħtlu lura fiċ-ċenaklu. U ma' Marija nitolbu din il-qawwa tal-Ispirtu talla biex tinżel fuqna. Il-bqija tiegħi ma jistax ikonna dan l-entużjażmu li jiġi minn Alla. Ma nistax. Minna nfusna aħna m'għandniex. Allura insiru imtejqin. Nevanġelizzaw mingħajr ferħ, mingħajr tama, mingħajr mħabba, mingħajr ottimizmu u naraw biss in-negattiv. Il-bniedem li jara biss in-negattiv għandu bżonn jikkonverti. Għaliex mhuwiex immexxi mill-Ispirtu talla. L-Ispirtu Santu la jagħmilna negattivi u laqas pożittivi. L-Ispirtu Santu jurina il-pjan tal-missier. L-Ispirtu Santu ma reaġixxix imma jaġixxi. Jidaħħalna l-koll fil-pjan tal-għalina, mhux qed jistenna jiġri xi ħaġa biex jagħmel xi ħaġa. Le. In-nies tal-Ispirtu mhumiex nies reattivi, imma huwa nies proattivi. Għaliex l-Ispirtu jagħti l-viżjoni. L-Ispirtu ġielek tara, l-Ispirtu jiftaħ il-bibien. Meravilli kbar eżistijaj. Fil-Knisja llum fejn għandna komunitajiet, nies, saċerdoti, sfijiet, immexxija mill-Ispirtu talla, qed jiġru ħwejjeġ kbar, aħna forsi magħluqin fil-Knisja f'Malta u ma nafux qed jiġri anke f'tant pajjiżi fejn hemm ċerta tiġdid fil-ħajja tal-Knisja. Anke f'pajjiżna stess, fil-Knisja f'Malta u ċerta tiġdid ukoll. U naraw li fejn hemm nies miftuħa l-ħidma ta' Alla, naraw meravilli.
Xi kultant ngħidu għaliex ċerti nies imorru hemm u mhux hemm. Għaliex ċerti nies imorru f'dik il-parroċċa u mhux fl-oħra, għaliex imorru f'dik l-għaqda u mhux fl-oħra. Għalhekk isisti. Għax in-nies imorru fejn hemm il-ħajja. In-nies imorru fejn hemm il-qawwa tal-Ispirtu taħdem. In-nies marru fil-Knisja tal-bidu l-ewwel insara qed Ġwanni Pawluttini għaliex in-nies raw predikazzjoni mimlija bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, raw is-sinjali tal-Ispirtu Santu fil-fejqan u l-mirakli illi Ġesu nnifsu bathom jagħmlu permezz tal-Ispirtu tiegħu. Nies raw il-ħidma ta' Alla. Mhux il-ħidma tal-Knisja. Il-ħidma ta' Alla fil-Knisja kienet evidenti kienet. La, naraw il-Knisja tal-bidu tagħti glorja lill-Alla mhux lilha nfisha. Meta Petru Ġwanni fejqu dak ir-raġel matub Atti kapitlu 3, ma qadux jgħidu daka għax aħna strumenti fidej il-mulej għaliex aħna għallu ċar eżisti mhuwiex aħna taħsbu li bil-pjeta tagħna jew bil-qawwa tagħna fejqanih lema bil-qawwa ta' Ġesu Kristu li intom tiltu. Ara, l-Knisja tal-bidu l-Apostli mill-ewwel ippoġġu lil nfushom fuq Ġesu. Ma għamlux irħama ma dak it-tempju qalu hawnhekk sar dan il-miraklu f'din it-tal-ġurnata permezz ta' Petru Ġwanni. Aħna kieku hekk nagħmlu, no? Għandna manija, jridu fil-knejjes tagħna nagħmluhom lapidi ta' meta dak l-isqof ġiberek din, ta' meta dak il-kappellan fetaħ ċentru, meta dak il-benefattura għamel dil ħaġa, x'irridu lil nafusna fin-nofs eżistih. Nagħtu glorja l-Alla nħallu l-mulej fiċ-ċentru. Il-Knisja fil-bidu għalhekk kienet mimlija, kienet iffukata kompletament fuq il-mulej Ġesu. Maħna teħidna mid-dinja, mill-mentalità d-dinja. Erġajna, poġġu lil nafusna fiċ-ċentru. Jridu naqalaw lil nafusna minn dan iċ-ċentru. U l-aħħar ħaġa minn dak li jidilna Ġwanni Pawluttini hawnhekk nixtaq naqa' fuqha li qed jippreżentanna l darb'oħra il-Madonna bħala mudell fil-ħajja tagħna li hu stess qal li t-tielet millenju reġa' afdaħ f'idejha flimkien ma' qatt kbir ta' isfijiet meta ltaqgħu f'Ruma u hemmhekk qed iħalli l-Knisja għal darb'oħra taħt il-ħarsien tagħha u qed jgħid anke issa qed jagħmel mara huma wliedek. Qed jerġa' jħalli lilna lkoll f'riġnejn Marija sabiex tkun gwida żgura l-passi tagħna. Għandna bżonn inħallu l-omna Marija li kif kienet fil-bidu mal-Apostli fiċ-ċenaklu. Kienet sikta fil-Knisja tal-bidu, però żgur li kienet preżenza indispensabbli l-preżenza tal-Madonna. Kienet punt ta' riferiment, kienet dik li taqqat l-Apostli bejniethom flimkien, kienet dik li tmexxihom fil-ħajja interjuri, fil-ħajja tat-talb, fid-dipendenza mill-Ispirtu Santu. Għaliex? Għax il-Madonna taf li biex weldet il-Ġesu kellha bżonn tiddependi mill-Ispirtu Santu. U allura kienet kontinwament tħeġġeġ l-Apostli. Jekk intom tridu tweldu lil Ġesu fil-qlub tan-nies bil-predikazzjoni, tridu tiddependu biss mill-Ispirtu Santu. Bħalma jiena f'Nazaret iddependejt biss mill-Ispirtu għalila Gabriel, l-Ispirtu Santu jinżel fuqek. Aħna bħal Madonna nistgħu ngħidu quddiem il-missjoni li Alla qed jafdanna, li mmorru nxandru l-Ġesu lin-nies tad-dinja kollha. U ngħidulu, mulej kif jista' jkun dan? La darba jien ma narafx raġel, kif jista' jkun dan la bil-qawwa magħna di ma tistax tiġri li aħna nxandru il-Ġesu l-kulħadd? U risposta tkun dak li rċivit Marija u li Marija titgħidilna llum. L-anġlu qalilha l-Ispirtu Santu jinżel fuqek. Il-qawwa tal-għoli tat-tik u tixħed id-del tagħha fuqek. Marija kellha temmen dak li jgħid l-anġlu wkoll għax Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. Din il-fidi ta' Marija, dipendenza fuq l-Ispirtu Santu u il-fidi. U l-Madonna f'din mixja ta' evangelizzazzjoni tgħidilna mill-ġdid iddependu mill-Ispirtu Santu fl-evangelizzazzjoni tagħkom u emnu il-kelma ta' Ġesu, il-fidi u ddependu mill-qawwa tal-Ispirtu. Jalla eżistij din il-kelma tħeġġiġna sabiex fi żminijietna naqtfu il-barra fil-font kif Ġesu jgħid il-Petru u jikwota Ġwanni Pawluttini. Du kien ħaltu naqtfu il-barra fil-font, ma naqtawx qalbna, noħorġu l-barra kontra l-maltemp, kontra l-kurrent, fidi b'dipendenza mill-Ispirtu tal-Alla, b'kuraġġ u b'tifħir fuq fomna illi ħattu xejn ma jista' jżommna milli naqsmu dil-mħabba li aħna esperjenzajna mill-natuwa lil kulħadd. Tax kull bniedem għandu bżonn li jisma' jemmen u jesperjenza li Ġesu jħobbu
u mit għalih biex ikun l-uniku sit u salvatur tiegħu. U jekk nagħmlu dan, il-mulej jimla lilna bil-imħabba u bil-paċi u jimla l-oħrajn b'din l-imħabba b'din il-ħnina kbira tiegħu li twassalna għas-salvazzjoni ta' dejjem.